Ilna ngħidu li se tinqala waħda tinkiteb u sfortunatament kellna raġun. Din il-kriżi ma hija torta ħadd għajr tal-Ministru Chris Ferne. Sosna dan il-President tal-Unjen tal-Infermieri u l-Qwiebel Paul Patch f'intervista ma' Net News ftit wara l-pubblikazzjoni ta' stqarrija mill-istess MUMN b'rabta ma' lejben ta' Carmeno Fino magħruf aħjar bħala ċali, l-anzjan ta' 83 sena illi nhar it-tlieta filgħodu eb mill-isptar San Vincenz de Paul. Matan l-istazzjon Paul Patch insista illi s-sitwazzjoni fir-residenza hija surreali b'infermier wieħed ma' 35 pazjent b'nurse to patient ratio baxx ħafna. Is-sala fejn sar l-ajbin ta' dal-pazjent hija sala li tospita 35 ruħ. Hija sala li suppost ikun hemm mill-inqas ġiex infermieri. Fortunatament mhux talli ma kienx hemm ġiex infermieri, ma kien hemm xejn infermieri u kellu jintbagħat infermier minn dak li ngħidulu relief pool, ġifieri da infermier li ma jaħdimx dik is-sala. Ovvjament, da infermier wieħed ma' 35. Tinduna kemm in-numru nurse to patient ratio kemm huma baxx. Bikliemi bes fil-konfront tal-Ministru Chris Ferne, Paul Patch insista li nuqqas ta' riżorsi umani fl-isptarijiet statali qed ipoġġu li l-infermieri jarkobtejhom mad-detriment tal-pazjenti. U saħaq illi dak li seħ nhar it-tlieta il-membri tal-MUMN kienu ilhom jgħidu illi se jiġri. Il-każ li ġara nhar it-tlieta hija prova ċara kemm għandna raġun. Inna rajduha u sfortunatament seħħet. Paul Patch fakkar kif l-avukat imqabda mill-Ministru Chris Ferne fil-konfront tal-MUMN u l-infermieri qed jisħu li m'hemmx problema serja u li l-gvern minflok inhu li taħbiberija jinsisti biex jalaqħal l-Unjen. L-avukati tal-Ministru Ferne li fil-qorti qalu li l-ratios, in-nurse to patient ratios, mhux vera jġibu il-ħajjiet tal-pazjenti fil-periklu. Allo di ma timmeritax azzjoni industriali, li di ma taffettwax il-pazjenti, il-nurse to patient ratio, u għanti saħanti tramlunna mandat tal-li tkellimna favur il-marit fejet najdulu li l-marit ijad fil-periklu minħabba nuqqas ta' infermiera. U biżgur inħarna tliet avukati iġibillek, u tarawx ta' t-tikazzjuż għal-Ministru tas-Saħħa ma' l-infermieri. Paul Patch insista li l-Ministru Chris Ferne huwa unikament responsabbli għall-kriżi li qegħdin ta' kuljum iħabtu wiċċhom magħha l-infermieri, fil-waqt li insista li Ferne qed jibqa' jinjora l-appelli tagħhom. U l-kundizzjoni tan-nies huma regolazzati mill-Ministeru tas-Saħħa, ġifieri dan il-Ministru tas-Saħħa huwa responsabbli ta' dan nuqqas billi hawn. Il-President tal-MUMN insista li minflok il-Gvern qed jara kif isolvi din il-problema li qed tkun ta' detriment tal-pazjenti. Qed jibqa' jimxi bliet tal-ħadit mal-infermieri billi fost l-oħrajn ressaqu mill-qorti u ressaqu wkoll l-istess Unjen minflok fi Clint Patch jitressaq il-qorti Ferne. Dal-każ li ġara San Vincenz ma nħu xejn bi kbir jista' jirriżolta b'infermieri ieħor jeġa' jitla' l-qorti. Qed taraw minn xi xaddejjin l-infermieri ġew pajjiżna imkien ġew l-Ewropa, 5 ta' Lulju tilha ġew Patch. Każ ieħor bil-kresta maġisterjali fuq rasna. Meta dawn mhumiex każijiet ta' negliġenza tal-infermiera, l-negliġenza il-Ministru tas-Saħħa mela. U minflok qed jittella l-qorti qed jittella waħna aħna. Intant fil-waqt illi l-Ministru responsabbli mill-anzjani ġew qed jingħabela ordna li tinfetaħ inkjesta interna b'rabta mal-ejben ta' dan il-pazjent, il-qraba ta' Ċali Fino daru għal Facebook sabiex spjegaw illi l-anzjan isofri mill-kundizzjoni tad-demenzja. Huma appellaw lil pubbliku sabiex kull min għandu xi għeliqi jew proprjetajiet privati f'ħalluqa, l-gudja, mqabba, żurriq, rendi, ħalsafi jew ħalqormi jiċċekkjaw għal possibilità illi forsi mar jistken f'xi kmamar tal-għodda. Kull min għandu xi informazzjoni dwar dan l-anzjan għandu jgħaddiha anke b'mod anonimu lil korp tal-Pulizija.